Tifel ta' 6 snin weġġa gravi wara li waqa' madwar żewġ sulari minn fuq bejtan ġo parapet f'residenza fis-Swieqi. L-inċident seħħi 3 tal-4 ta' wara nofsinhar fi triq il-Madlina. Fuq il-post issejjaħ tim mediku u ambulanza ħadet il-vittma l-Isptar Mater Dei biex jingħata l-kura meħtieġa. Aktar tard huwa ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi ta' natura gravi. L-investigazzjonijiet mill-pulizija għadhom għaddejjin. Raġel ta' 56 sena mill-Gudja ddaħħal l-Isptar Mater Dei għall-kura wara li ntlaqat minn karozza f'Ħażebbuġ. L-inċident seħħ l-ħabta tal-5:30 tal-4 filgħodu fi-triq l-Imdina. Mill-ewwel stħarriġ irriżulta li l-vittma ntlaqat minn karozza tat-tip Toyota Corsa li kienet tinstaq minn raġel ta' 39 sena li joqgħod il-Marsa. L-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin.